naħseb ġiet Marika, il-kuġina, taraf tiġġa. Għalla sew. Għalla xejn. Xejn ngħidu biex ma nħallix imbarazz bil-vantaġġina. Hi, Mar, it's Hall. كيف بوجي طيب انا نحلكم الامبارات من نفسي انا نحلكم بكويت انا سير نحسب لا ما تنجي دوبينا هليتك تشاو جو تحط كلوش مش كلوش ها انا حسيت شتا هليتك كمان هو بوكي ما نفسي اعمل من عيرك تشاو هليتكم تشاو جو Daw l-irġiel għandhom skos griefex magħhom. Meta joħroġ ġew, dejjem ħalli xi ħaġa waraj. Niggusta Karin, il-kumtant miż-żewġin u jiskom iż-żewġ tulbiera. Dak għax qatt ma rajt nillitikaw. Tillitikaw intom? Mela xi tgħid għal jew għal Kevin? Mar, taħseb li qatt tassib xi koppja li ma targumentax? Kemm nixtieq li jiena u Kevin konna bħalek u bħal ġew. Għaliex qed tgħid hekk? Iżwiġ tagħna ma nafx fejn sejjer. Nixu flimkien u ma nafux il-xulxin. Minix nifem ta? U Kevin sar wisqra swifsa. Dijem titli ta' d-ditijaw. Safina fien, int mintix niqsam il-rasib sa ta' mar. Vera, imma Kevin sar jiġbet għalih wisq. Imma l-irġiel kollha għandhom din il-karatteristika. Peress li meta jkunu żgħar jsibu lil-lom għam tlestilhom kollox, imbagħad fiż-żwieġ ishom jippretendu li jsibu kollox lest ukoll. Imma taf safejn? Safejn aħna nurhom li aħna n-nisa tagħhom u mhux omhom. Qed nifhem x'qed tgħid Ker. Però jiena u Kevin ftit li xejn għandna nitkellmu. Jaqgħu li tikajtu. U le xejn minn dan. Però jara xi vvinta biex ma jitkellimx. Daqqa għandu xi ħaġa tax-xogħol. Daqqa jrid imur jara l-familja tiegħu, daqqa hemm logħba tal-futbol, daqqa għandu xi ħaġa xi jagħmel fil-garax. Elf skuża jivvinta biex ma nitkellmux. Inti, provajt tajt li għek forsi jek xaħġa biex turiħ li mdejqa? Mela, ek namel biex unbat jgħid li qed inġibhom bikbar u bil-klim ma naslu mkien. Unbat nispiċċaw tajjeb u xlendi u jiena l-qrendi. Għandek tgħid, basta nixu taħt l-istess saqaf. Tfal m'għandniex. Kulħadd medi b'xogħlu, ajku bil-ħsibiet tiegħu. Għandek raġun. Ma nafx naqbad ngħidlek mar. Karin, vera jħossni mdejqa. Immaġina, tkun tixtieq titkellem mal-aktar persuna li tħobb u ma tistax. Għax il-persuna l-oħra ma tkunx tiq tisimak. X'naqbad nagħmel Ker? Hemm xi problemi fi żwieġ li jkunu tassew kbar. Hemm soluzzjoni għalihom. Mill-Evanġelu ta' San Ġwan. Fit-tielet jum sar tiġ f'Kana tal-Galilija u hom Ġesu kien qed hemm. Ġesu kien mistieden għat-tiġ u wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed imbit, hom Ġesu qaltlu ma għandhomx imbit u Ġesu qalilha x'hemm bejni u bejnek, Mara, is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Hom Ġesu qalet lill-għaddejja għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm sitt ġarar tal-ħaġar imqiegħda hemm għar-rit tal-purifikazzjoni tal-lut. Kull waħda minnhom tasa xi mitt jew 120 litru. Ġesu qal lill-għaddejja imlew il-ġarar bl-ilma. U dawk imlowhom sax-xifer. Imbagħad qalilhom issa ħudu minnu u nawluh lil dak li qiegħed jieħu ħsieb il-mejda. U huma marru jagħtulu. U daq l-ilma mibdul f'inbit u billi ma kienx jaf minn ġie, għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejjaħ lill-arus u qallu kulħadd l-inbit it-tajjeb iservi l-ewwel, meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun inqas tajjeb. Imma int l-inbit it-tajjeb erfajtu sa issa. Dan li għamel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. Bih wara l-glorja tiegħu u d-dixxipli tiegħu emnu fih. Wara dan niżel Kafarnawm
u, ommu, hutu u d-disċipli tijaw, iżda ma qadux hemm għal ħafna żmien. Ħallitni bla kliem, ma nafx naqbad ngħidilha. Għandek raġun għaliex is-sitwazzjoni ta' żwieġ tagħhom mhux waħda faċli. Fil-fatt kieku kelli nagħmel assessment ta' żwieġ tagħhom ikolli ngħid li żwieġ tagħhom għadu ma konsolidax ruħu. Kważi għadu laqas beda u nissuġġerilhom illi imorru jkellmu terapista, family therapist. Però mbagħad bħala saċerdot nixtieq inżiċċ ħaġa oħra. Illi naħseb tgħinhom iż-żwieġ tagħhom huwa sakrament. Il-weda tagħhom għamluha quddiem Ġesu. U jiena ngħid li Ġesu jgħinhom. Allura jiena barra li imorru għal terapista nissuġġerilha lill-marika illi titlob lajnuna tagħha u hekk jista' jkun tagħmel dan mar-raġel tagħha wkoll. L-episodju tat-tieġ ta' kana jurina dan b'mod l-aktar ċari. Għandek sitwazzjoni diżastruża l-arajjes illi il-festa tat-tieġ tagħhom kienet sa tispiċċa fi fjask għaliex naqashom l-imbit, ix-xarba unika li kienu jxorbu dak iż-żmien, min jaf kieku ġralhom hekk kif kienu imorru jgħidu bihom. Naħseb li kellu ftit minn Maltin, Mediterranji kienu wkoll. U Ġesu dik is-sitwazzjoni diżastruża bidilha f'waħda meraviljuża. Kienu sa jmorru jgħidu msieken fjask kien it-tieġ għax laqqas tinbit ma servihom. U ħarġu jgħidu x'tieġ kellhom. Kien hemm inbit bl-abbundanza. U kellhom inbit tajjeb sal-aħħar. U din il-mistoqsija li nagħmel jien, Marika. Taħseb illi Ġesu li jien il-miżewġin f'xi ħaġa illi ma kienx daqshekk fundamentali, il-festa tat-tieġ. Il-ħaj iktar fundamentali mill-festa tat-tieġ. Taħseb li mussa jgħinek f'xi ħaġa iktar fundamentali li huwa iż-żwieġ tiegħek u ħajtek kollha? Imma tittersaq lej. Tittersaq lej Ġesu u titwolbu jgħinek. U Ġesu jgħinek żgur. U kif jgħidlek, jgħin il-familji kollha u l-miżewġin li jkunu għaddejjin minn xi diffikultà.